Is-sibt fit-tlieta ta' wara nofsinhar fil-Bażilika ta' San George Martri fir-Rabat Għawdex se tkun qed tingħata l-aħħar tislima lill-Professur Joseph Vella, is-Sur Mastawċi li miet il-ħadd u li ħalla warajh wirt mużikali imprezzabbli. Il-funeral tas Sur Joseph Vella jibda fis-satejn ta' wara nofsinhar bil-korteo fejn se tieħu sehem is-Soċjetà La Stella li tagħha kien Sur direttur għal 48 sena. Fil-funeral se tuħu sem ukoll il-banda Konti Ruġġieru tar-Rabat Malta li wkoll kien Sur tagħha diversi snin. Is-Sur Joseph Vella miet għall-arrieda il-ħadd li għadda fl-età ta' 76 sena. Ġurnata biss wara li għadda l-arkivju mużikali tiegħu lill-Mużew il-Ħaġar tal-Belt Victoria. Il-ħadd filgħodu stess il-Professur Joseph Vella kien għadu qed jidderiġi lis-Soċjetà Filarmonika La Stella tar-Rabat Għawdex e kif il-banda Ġorġana rekordjat set ta' marċi funebri taħt id-direzzjoni tiegħu fit-Teatru Asra. L-aħbar tal-mewt ta' Joseph Vella deskritt bħala ġgant mużikali ħażdet lil ħafna, iżda żgur li se nibqgħu ingawdu il-wirt tal-mużika li ħallilna.